Mitjum ilu il-poplu għażel li ħares lejn il-futur sabiħ ta' pajjiżna. Il-poplu Malti għawċ iddeċida u tal-akbar mandat b'saħħtu lill-Partit Laburista u lill-Prim Ministru Robert Abela fl-istorja ta' Malta sovrana. Dakinhar li rebħet Malta flimkien il-Prim Ministru mill-ewwel ta' sinjal qawwi li l-umiltà u aktar ħidma se jkunu l-qofol ta' dan il-gvern li kien għadu kif ġie elett. Il-poplu wera bis-saħħa li għandu fiduċja f'pajjiżna u li jrid jibqa' miex il-qudiem. Dil-fiduċja b'saħħitha irridu nrodduha lura f'ħafna umiltà u f'ħafna iktar ħidma. Inwedkom ħafna iktar ħidma minn qalbi. L-għada il-Prim Ministru għamel dan l-indirizz quddiem baħar ta' nies li fih spikkaw lil Win Bojotu Homor, Dr. Robert Abela flimkien mal-eżis tiegħu Dr. Lydia Abela u bintom Georgia May mar il-palazz tal-President il-Belt. Hemmhekk għamel patt mal-poplu u ħalef li se jkun qed imexxi bl-aħjar mod lil dan il-pajjiż. Jiena Robert Abela solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza d-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. In-nies entużjasti jaraw il-mexxej tagħhom li bil-mixi mbagħad qabad it-triq lejn Kastilja, l-uffiċċju li minnu jieħu tant deċiżjonijiet importanti anke waqt sfidi kurrenti. F'dawn l-ewwel mitjum il-wedid li saru biex ikunu mwettqa f'dawn it-tliet xhur u ftit iżjed il-kol twettqu. Huwa preludju għal ħidma ma taqta' xejn tul leġislatura li matul l-gvern immexxi minn Robert Abela mal-ewwel ta' sinjal ċar li dak li jwiegħed iwettqu. Ejja nkomplu dan il-vjaġġ flimkien. Dan hu vjaġġ fejn ma nkunux wasalna qabel kull ċittadin iħossu apprezzat u rispettat. Din se tkun l-attitudni tal-gvern immexxi minni fil-5 snin li ġejjin. Legalment, il-ġurament li ħadd illum huwa ħalfa fuq il-Kostituzzjoni. Imma f'qalbi u f'moħħi huwa l-kelma li għamilt magħkom, li tajt lilkom biex immexxi għalikom. Awċin u Maltin, flimkien, il-futur sabiħ. F'mitjum li fihom gvern ġdid kompla jwieżen lil familji b'istabilità fil-prezzijiet tal-enerġija u tal-fjuwil, Robert Abela żamm mal-wedid li għamel. Il-liġi tal-IVF biex aktar persuni jħadnu tarbija u jsiru ġenituri f'pajjiżna stess issa għaddiet mill-Parlament. L-art fiż-żon u oħra f'Pormla se jerġgħu jingħataw lura lin-nies u l-femilċidju daħal fil-kodiċi kriminali tal-pajjiż. Malta ġiet deskritta wkoll bħala storja ta' suċċess wara l-implementat il-pjantazzjoni maqbul mal-FATF. Pajjiżna kompla jittira investiment bħal dak tar-Ryanair, 20 miljun euro f'faċilità tiswija tal-ajruplani li se toħloq 250 impjieg. L-ekonomija kompli tirċievi ratings u ċertifikati b'saħħithom, is-settur turistiku wkoll beda juri sinjali qawwija ta' rkupru u ċifri bdew jerqgħu iżjed lejn dawk ta' qabel il-pandemija. Fuq kollox il-Prim Ministru dejjem saħaq li l-ħidma ma tistax tieqaf hawn, anzi fadal iżjed xi jsir. Anki f'laqat li kellu ma' mexxejja dinjin f'dawn l-ewwel mitjum imbotta l-pożizzjoni ta' Malta, pajjiż xkejken li jiżdandu leġittimità biex jisħaq fuq il-paċi u d-dialogu f'Ewropa li fuq l-adba tagħha għandha gwerra. Bħala l-Prim Ministru ta' Malta, Robert Abela baqa' wkoll jaċċenna mal-Ewropej li l-piżijiet li ġejjin mill-isfidi korrenti m'għandhomx jintefgħu fuq iċ-ċittadini. Dan apparti li kompla jħares lejn l-isfida tat-tibdil fil-klima bħala waħda importanti biex nindirizzawha flimkien. F'Malta hawn naċċa li żjed spazji miftuħa għad gawdija mill-familji u l-Gvern Laburista għandu pjan ċar b'investiment ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin biex ikun hawn iżjed spazji miftuħa saħansitra fil-komunità. Mitjum li fihom twettqu l-ewwel wegħdiet, mitjum ta' ħidma u deċiżjonijiet.